Konferenza speċjalizzata dwar il-litterizmu fil-medja għarblet uħut mid-domandi kritiċi li għandhom isiru waqt il-konsum ta' informazzjoni minn mezzi tradizzjonali u diġitali. Esperti dwar il-medja qed iwissu li aħbarijiet u stampi folot jew qarieqa sikwit qed jakkumpanjaw stejjer, intervisti u rapporti b'teddida għall-verità. Il-lecturer u riċerkatur fl-istudji tal-medja Father Joe Borg qal li l-informazzjoni jew id-diżinformazzjoni jeħtieġu għarfien formali u informali sabiex jigwidaw lil min ikun qed jaqra, jisma' u jara. Illum għandna dil-komunikazzjoni kollha u ħaġa waħda biss aħna ċerti li ħafna drabi ma tkunx taf x'inhi l-verità fuq il-politika, fuq il-papa, fuq l-ekonomija. Allura jekk inti qed tuża dawn il-medja, jekk jiġu l-messaġġi għandek, temminx. Imbagħad iridu jipperswaduk biex temminhom. Xejriet riċenti minn studju tal-Eurobarometru taż-żgħażagħ ippubblikat riċentement wara li b'59% iż-żgħażagħ Maltin huma l-aktar esposti għad-diżinformazzjoni u aħbarijiet folots. Il-President tal-Kunsill Nazzjonali taż-żgħażagħ Marja Żammit qalet li ż-żgħażagħ għandhom ikunu mejjuna biex jarfu r-reperkussjonijiet ikkaġunati minn dan l-abbuż. Imma għandna bżonn nitalmu aħna kif nirregolaw lil nfusna it can be addicting, hija l-verità anke l-motion ta' kif tiskolja hija addicting ħafna u għalhekk huwa magħmul ħalli inti dejjem tibqa' engaged. Il-konferenza kienet organizzata u indirizzata mill-President tal-Bord tal-Iżvilupp fil-Litterizmu tal-Medja Dr. Charles Cassar u qal li l-għodda tal-litterizmu għandha rwol kruċjali biex tammar lis-soċjetà b'ħiliet biex tara fil-fatti minnu veritajiet u trawhom rispett lejn l-etika fil-mod kif tingħata u titqassam l-informazzjoni. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u Gvern Lokali Owen Bonnici qal li l-Gvern qed ikun attiv fuq kull livell sabiex jipproteġi, iħares u jiddefendi l-valuri li jippromovu l-litterizmu tal-medja li ddeskriva bħala ssisien ta' demokrazija b'saħħitha. Qal li l-Istrateġija Nazzjonali dwar l-e-skills u l-Istrateġija u l-Viżjoni għall-Intelligenza Artifiċjali ikkumplementati mit-tagħlim tal-litterizmu fil-medja fl-iskejjel għandhom il-għan li jikkultivaw għarfien aħjar tal-medja u l-użu tiegħu.